Restawr li dam bejn 4 u 5 xhur fuq il-Madonna ta' Caraffa, pittura biż-żejt maħduma fl-Italja minn Girolamo Caraffa fl-1601 għall-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan, għadu kemm ratlura l-glorja lil dan il-kapolavur li jixed ukoll id-devozzjoni nisranija tal-poplu Malti. Jirriżulta li Caraffa kien ispirat minn affreski ieħor tas-seklu 15 tal-Annunzjata li l-Maltin kienu tant devoti lejh. Il-komunità Maltija bdiet tara fix-xogħol il-ġdid tal-pittur famuż bħala l-Madonna ta' Caraffa. Illum din tista' titgawda ħjar fostna, bħalissa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fejn tinsab għal-wiri. In-kap konservatriċi u kuratriċi uffiċjali Adriana Alessio irnexxiela titraċċa l-proċess tal-pittura tul iż-żmien, tidentifika fejn kienet tinstab u kif inbidlet il-perċezzjoni ta' din ix-xbieħa fis-soċjetà. Min perspettiva xjentifika u teknika ma kien hemm l-ebda informazzjoni ċara u għalhekk lan kien li jingħaqdu flimkien id-dokumenti storiċi ma' investigazzjonijiet xjentifiċi, kemm invażivi kif ukoll b'kampjuni. Dan għen biex timbena stampa ċara tal-materjali, tal-proċessi u tal-ħolqien tagħha. Ir-riċerka kienet imsaħħa bi studju tal-kuntest kulturali tan-nofsinhar tal-Italja tas-seklu 15 u tqabblet mal-analiżi artistika disponibbli. The aim was to preserve both the original materials but also the historical stratification, so that to preserve the physical integrity of this object and on the other side to preserve the formal and aesthetic balance. We wanted to give back to the community and to the territory an icon that is not only a precious object itself, it represents a sort of sign of religious and cultural continuity. Lum il-Madonna ta' Caraffa u r-riża tal-fidda tagħha li tispikka għas-sena straordinarja li bija nħadmet ukoll jinsabu esposti għal pubbliku fil-Kappella tal-Lingwa Taljana fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, sakemm tiġi nkurunata fuq l-Artal Maġġuri. Hawn l-artifatti jistgħu jitgawdew sal-5 ta' Diċembru qabel il-wirja tiġi trasferita għal Kappella ta' Filermos fl-istess maqdes li diġà hu mimli teżori li jaqdu l-identità rikka tagħna l-Maltin mal-passat.